Fost il-lokalitajiet milquta mit-tfassil ħażin tar-rotot il-ġodda tat-trasport pubbliku hemm il-lokalità ta' Ħalbalzan. Il-Kunsill Lokali ta' Ħalbalzan irid li r-rotta 54 tibda tgħaddi mit-triq prinċipali tal-lokalità. U dan bilan li jkunu mejjuna persuni anzjani u nies li jkollhom ħin limitat u li ta' kuljum ikunu jridu jaqbdu tal-linja. Dwar dan il-Kunsill bagħat email lil Manuel Delija li apparti milli huwa l-kap tas-Segretarjat tal-Ministru Ostingat kien il-persuna li mexxa l qudiem ir-riforma tat-trasport pubbliku. Il-Kunsill appellalu biex jipprova huwa nnifsu jaqbad ir-rotta 54. Fis-16 ta' Settembru Delija għamel hekk. F'email li bagħat wara il-Kunsill Lokali ta' Ħalbalzan qal li biex mill-belt wasal sa Ħalbalzan da minqas minn nofsija. Żied li d-distanza minn fejn waqaf sal-Knisja ta' Ħalbalzan hija biss ta' 400 metru. Huwa mexa din id-distanza f'4 minuti u minn hawn sal-uffiċċju tal-Kunsill hemm mixja ta' 4 minuti oħra biss. Il-kap tas-Segretarjat ta' Ostingat talab lill-Kunsill Lokali ta' Ħalbalzan biex mingħajr offiżi jżomm f'moħħu li Ħalbalzan mhux xi lokalità kbira. Żied li l-vjaġġ li jagħmluha bil-mixi jista' jagħmlu kulħadd inkluż nies fil-wheelchairs. Delija konkluda li għalhekk it-talba biex ir-rotta 54 tgħaddi miċ-ċentru ta' Ħalbalzan mhix ġustifikata. Fl-email tiegħu waqt li qal li hemm każi fejn ir-rotot setgħu tfasslu aħjar, Manuel Delija żied li s-servizz il-ġdid tal-Arriva huwa tajjeb daqs is-servizz l-antik. Għatu ftit ta' żmien sakemm ir-rotot jindraw, appella l-kap tas-Segretarjat ta' Ostingat u fejn hemm bżonn lesti nagħmlu iktar titjib. Delija laq l-email tiegħu billi appella biex in-nies ma jibbażawx ir-reazzjonijiet tagħhom għas-servizz tal-Arriva fuq l-impressjonijiet iżda jibbażawhom fuq l-esperjenzi ta' vera illi għaddu minnhom. It-tweġiba ta' Manuel Delija xejn ma niżlet tajjeb mal-Kunsill Lokali ta' Ħalbalzan tant illi fit-tmiem din il-ġimgħa se jkun qed jorganizza petizzjoni minn fost residenti biex tintbagħat lil Transport Malta.